Pajjiżna issa huwa attrezzat b'taqsima speċifika għall-iżolament ta' persuni li jkunu morda b'mart infettiv ħafna. B'investiment ta' aktar minn €1,500,000 minn fondi Ewropej, pajjiżna għandu taqsima b'żewġ sodod li hija attrezzata sabiex fiha pazjenti morda b'mart li jinxteret malajr jingħataw it-trattament kollu f'iżolament. Il-kap tat-taqsima tal-mart infettiv fl-Isptar Mater Dei, Dr. Charles Mallija Azzopardi, spjega kif din it-taqsima ġdida tista' tingħata kura tal-istess livell li tingħata fit-taqsima għal kura intensiva. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zinzo Azzopardi innota kif din it-taqsima hija frott l-użu tajjeb ta' fondi Ewropej li waslu sabiex pajjiżna jkollu wieħed mill-ftit attrezzamenti ta' dan it-tip fl-Ewropa. Huwa qasam importanti ħafna mhux biss illi jkollok dawn il-faċilitajiet għal finijiet tal-qasam tas-saħħa iżda wkoll anke fuq kwistjoni ta' sigurtà nazzjonali. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn innota kif anke fi żmien pandemija pajjiżna kompla jinvesti. Il-mart infettiv, highly infectious diseases, mhux biss irridu nkunu lesti biex nagħtu l-kura lil min ikollu dal-mart, imma wkoll irridu nissiguraw is-saħħa tal-istaff tagħna li kien jieħu ħsieb dan il-pazjenti, tal-pazjenti l-oħrajn li jkunu fl-isptar, kif ukoll tal-komunità in ġenerali.